Il-kunsilliera lokali għandhom jibqgħu f'kuntatt kontinwu ma' residenti tal-lokalitajiet rispettivi sabiex jibqgħu jħossu l-polz ta' dawk li jgħixu fil-belt jew ir-raħal tagħhom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija għal dan waqt laqa maqat ta' minority leaders tal-Partit Nazzjonalista f'diversi kunsilli lokali f'pajjiżna bħala parti minn sensiela ta' laqat fil-qasam tal-kunsilli lokali. L-iskop ta' din il-laqa kienet sabiex il-kap tal-Partit Nazzjonalista jkun jista' jifhem aktar x'inhuma d-diffikultajiet li qed isibu ma' wiċċhom il-kunsilliera tagħna. Huwa ringrazzja mhux biss lill-minority leaders li jirrappreżentaw lill-Partit Nazzjonalista fil-kunsilli lokali, iżda anke lil-lat ta' kunsilliera oħrajn tax-xogħol li wettqu minkejja li mill-minoranza. Adrian Delija kompla billi ħeġġiġhom ikomplu jaħdmu ma jaqtawx qalbhom mill-isfidi li jistgħu jsibu ma' wiċċhom. Huwa talab ukoll sabiex kull kunsillier filwaqt li jġib l-interess tar-resident l-ewwel ikun viġilanti fuq il-ħidma tal-kunsill lokali rispettiv sabiex ikun assigurat li f'kull kunsill lokali ikun hemm trasparenza u l-governanza tajba. Min-naħa tagħhom il-minority leaders li ħadu sehem fid-diskussjoni tkellmu dwar numru ta' problemi li qegħdin iħabbtu wiċċhom magħhom tul il-ħidma tagħhom. Huma esprimew il-frustrazzjoni għall-arroganza tal-gvern fost oħrajn meta jidħol jagħmel xogħlijiet fil-lokalitajiet mingħajr ħadd ma jkun jaf, inkluż sindki u kunsillieri laburisti. Huma deskrivew dan bħala attakk kontinwu fuq id-demokrazija lokali u xi ħaġa li l-Partit Laburista bil-kliem jgħid li jemmen fiha iżda fil-prattika juri mod ieħor. Il-minority leaders ukoll tkellmu dwar l-esperjenza li għaddejjin minnha bħalissa tal-COVID-19 u qalu li minkejja kollox din is-sitwazzjoni ġabithom aktar qrib in-nies speċjalment fil-bżonnijiet li għandhom. Huma semmew numru ta' esperjenzi u kif irnexxielhom aktar minn qatt qabel ikunu ta' servizz għal ħaddieħor permezz tal-politika. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista awgura iktar ħidma f'dan il-qasam tant importanti u tant għal-qalb il-Partit Nazzjonalista. Jakkompanjaw lil Adrian Delija f'din il-laqa kien hemm il-Viċi Kap għall-ħidma fil-Parlament David Agius, id-Deputat Karl Guder kellem tal-Oppożizzjoni dwar il-Kunsilli Lokali u l-Koordinatur tal-Partit tal-Kunsilli Lokali Charles Bonello.